Il-President tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi, id-Deputat Nazzjonalista Tonio Fenek, ma kellu ebda ġustifikazzjoni li jaqbad u jħassar il-laqgħa ta' nhar it-tnejn mingħajr konsultazzjoni ma' xi membru tal-Kumitat jew mal-membri tal-Gvern. Din kienet id-deċiżjoni tal-Speaker Angelo Farrugia f'ruling li ta' it-tlieta wara nofsinhar. Ruling li ntalab mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Il-Ministru nnota li hemm ċar kif u meta għandu jsir posponiment ta' xi laqgħa ta' Kumitat Permanenti tal-Kamra. It-tnejn filgħaxija kien Fenek stess li kkonferma li kien intalab mill-wib tal-Oppożizzjoni David Aġus biex jattendi l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari u konferenza tal-aħbarijiet. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista ma qabilx ma' ruling ieħor tal-Speaker. Qal li talab lis-Segretarja biex tafżal il-membri li mhux se ssir il-laqgħa b'korteżija u żied li kellu kull dritt ma jlaqqax il-Kumitat. L-Speaker qal li dan l-aġir juru nuqqas ta' rispett anke lill-istess andament tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kif ukoll l-ordnijiet permanenti. Is-sedja ddeċidiet li ma kienx hemm ġustifikazzjoni b'mod assolut li ċ-Chairperson tal-Public Accounts Committee jikkanċella b'mod arbitrarju il-laqgħa li kien hemm skedata. Barra minn hekk l-Speaker qal li bħala gwida ċara ebda President ta' Kumitat Permanenti m'għandu dritt iħassar laqgħa tal-Kumitat Parlamentari li jkun qed jippreżedi meta skont il-minuti tkun diġà ġiet deċiża id-data.